Mara ta' 73 sena hija l-aħħar vittma tal-COVID-19 kif issa l-vittmi ta' dan il-virus ilaħqu l-ammont ta' 421. Il-mara mietet waqt li kienet qed tirċievi l-kura fl-isptar Mater Dei. Mhux magħruf x'tip ta' varjant tal-COVID-19 il-mara tilfet ħajjita bih. L-aħħar mewta kaġun tal-virus qabel din imħabbra fil-jum tas-Sebt kienet seħħet f'Ġunju li għadda. Il-persuni l-isptar baqgħu 19 persuna tinsab tirċiev il-kura fit-taqsima tal-kura intensiva. Bejn il-ġimgħa u s-Sebt instabu 171 każ ġdid tal-COVID-19 bil-każijiet attivi jitilgħu għal 2373. Il-total ta' każijiet li Malta rat minn Marzu 2020 l-hawn issa tela għal 33,541 u 1472 l-ammont ta' każijiet ġodda li rajna fl-aħħar 8 ijiem. Il-Ministeru tas-Saħħa ma talebda informazzjoni fuq l-etajiet tal-każi ġodda tal-COVID li ġew imħabbra matul il-jum tal-ġimgħa. Aħbar tajba li fl-aħħar sigħat fiqu 92 persuna minn dan il-virus bl-ammont totali ta' persuni li fiqu mill-coronavirus issa huwa dak ta' 30,448. Sal-ġimgħa ingħataw 742,361 dożi tal-vaċċin u 368,587 persuna huma kompletament imlaqma. Fil-post tiegħu fuq Facebook il-Ministeru qal li 299 persuna li kellhom il-coronavirus intbatu lura f'pajjiżhom. Intant, wara pressjoni li saret mill-Kamra tal-Kummerċ l-awtoritajiet tas-saħħa biex jikkunsidraw mill-ġdid il-miżuri ta' kwarantina, infatti issa il-Ministru tas-Saħħa Chris Fearn qal li persuni li huma mlaqma kompletament kontra l-imxija tal-COVID-19 u li jiġu f'kuntatt ma' persuni li għandhom il-virus dalwaqt jkunu jistgħu jagħmlu biss ftit jiem biss bħala self-isolation u mhux jagħmlu il-kwarantina għal 14 il-ġurnata. F'intervista ma' Times of Malta, d-deputat Prim Ministru qal li l-pjan u li l-persuni mlaqma jkunu jistgħu joħorġu mill-iżolament wara perjodu ta' 5 ijiem u PCR test negattiv. Bħalissa n-nies li jkunu imlaqma kompletament u jkunu f'kuntatt mill-qrib ta' każ pożittiv irridu jagħmlu 14 il-jum fi kwarantina. Sedan it-tant Net News għadu għet jirċievi qatt tal-menti minn persuni li għadhom ma jistawx iniżlu ċertifikat tal-vaċċin tagħhom u li bekk m'għandhom xejn xjuru kemm jekk jitwaqfu f'pajjiżna waqt li jkunu bla maskra barra u kif ukoll jekk jiġu biex isifru lejn xi pajjiż ieħor. Kienu rapportati wkoll diffikultajiet għal Maltin imlaqma bil-vaċċin tal-Johnson & Johnson kif scanners tal-apps fi Franza, l-Belġju, l-Iżvizzera u Lussemburgu bdew jagħtu riżultat ta' invalidu għal ċertifikat diġitali ta' dan it-tip.